Nirringrazzjakom tal-li rġajtu għedin maħna l-lum. Għamda billi nirringrazzja l-sponsors tagħna, it-302 Motors li sibuhom ħarqormi, Victory Street, Wall and Floor Solution li sibuhom fuq Facebook, tistgħu tikkuntattjaw lil-Levajlo, jirranġawlkom prezz u naqa' xogħol ta' vjeru. L-ġmun ta' Xmun Caterers, illum ġabinna l-Adam għal-Fabio Fab. Ndek l-Adam. U l-patrickprince.com. Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji. Mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Mela Fab, x'għandna Fabio? All right, Mr. Spaceman. Kif għalla Irina? Għanna xjamenna xvera skomda, Għadda tal-nifsek bija. Ej, wastja. Is-sant kif għalek, Mirko? Tajja, bija xorta għastja? Tajja. Mela, Fab. Xi tajli? Illum nitkellmu nara fuq il-film tal-biża, il-horror. Tajjeb. Min fej oriġina hekk? Għanajdlek, il-bniedem minn dejjem kienu ħobbhom daw l-istejjer tal-biża, ġifieri way back qabel ma ġivvintat iċ-ċinema kienu kunaw il-kodba, nies jirrakkontaw, nies madwar il-lampa, niftakar in-nanna tiegħi kienet tgħidli illi kienu jirrakkontaw daw l-istejjer tal-fatati, tal-ħares u hekk. U minn dejjem il-bniedem iħobb jibża. Mbagħad ovvjament mal-avveniment taċ-ċinema daw jużaw il-medium ukoll bħal mit-toġġetti ieħor daw jużaw ukoll għall-films tal-ħorror u hekk. Ta' min isemmi jekk jisu l-iktar films popolari li bdew fil-bidu net fis-snin fil-1920s, ġifieri. Tal-bidu, stjama l-ewwel. Eżatt, kien hemm film dan The Cabinet of Dr. Caligari. Dafan li jena naf anke fil-films ta' Fantozzi jissemma dal-film ġifieri. Li basically huwa film horror dan ġifieri u jirrakkonta ħafna fuq psikozi, hipnozi u hekk li dak iż-żmien, ġifieri għal dak iż-żmien kien ħafna avant-garde it-temi li qabdu ġifieri u fl-aħħar ġifieri għandhom żewġ surprise endings ukoll. Li hemm ukoll tan-1920s ta' min isemmi u ġbajna naraw biċċiet lemmu law minnu anke fil-videos tal-Queen, Nosferatu. Eżatt. Dak imma dak kien hemm tlieta differenti Nosferatu. Nosferatu dak kien hemm tan-1922. Dali kontent nsemmilek il-leader fil-videos tal-Queen, etc. Jaħdem Max Schreck fih. Eżatt. Dikra famuża espressjoni tidher fih, eżatt. Li huwa bażikament huwa rip-off ta' Dracula, ġifieri, li jiena kont rajti kienu anke sujahom il-familja ta' Bram Stoker. Ġifieri, għax hu l-istess storja ta' Dracula eżatt kemm bidlu l-ismijiet biss. Ġifieri, mela l-istorja ta' Dracula eżatt ġifieri u lejn l-aħħar l-istess imut bħalu, eċetera. Ma rridx inkun ta' spoiler. Le kien hemm wieħed istess Nosferatu ħareġ fil-1973 ukoll li huwa remake tiegħu u ħireġ remake issa. Ma kienx hemm ieħor xi 90s minn għalija jew se żbaljat jiena. Dak li tal-80s kien. Ma nafx dem wieħed fis-73 żgur ġifieri. Klaus Kinski ħadima tiegħu. Fil-90s ma nafx. Li ħireġ wieħed issa ħareġ trailer. Ħireġ wieħed dal-waqt ġifieri. U dak l-attur ta' Madonna nensa x'ismu, l-attur ta' It ħajkunu Nosferatu. Ġifieri. Li ħadem ta' Hellboy l-aħħar wieħed. Le, Glendal għaw x'ismu Madonna. Madonna nsejt x'ismu, l-attur ta' Daraw ta' It. Sewa? Fimni, u daw il-films fil-20s li għal-kem kienu silent, jiena rajtom. Li veru jiddaħlu ċerta atmosfera, ġifieri inti dak iż-żmien peress ma kinux jitkellmu kienu jagħmlu l-mużika bil-pjanu, slow u hekk. U ovvjament in-nies kienu jippruvaw jibbeżżawhom visually għax m'għandek sound fih u hekk bħalma mhux se tagħmel jump scare bħalma jagħmlu llum fimxi nibla sound u hekk.
Hemm wieħed milli impressjonani tajjeb ħafna kollu sar cult movie wkoll ta' 20s. Kien ħareġ fin-1927 minn għalija li kien The Phantom of the Opera. The Phantom of the Opera. Issa Phantom of the Opera mhux bħalma nafuha ħana tal-music, il-kantu mħabba u hekk. Il-basically kien raġel deformed li kien jgħix fis-sewers, ġifieri taħt l-art u jikkidneppja tfajla, eċetera. Dak iż-żmien alla tittej tara x'effert kien ikollhom. Le, eżatt, għax inti tinsejx inti m'għandekx id-diskors. Allura visually bħalma kienu films ta' Charlie Chaplin biex jirrakkontalek l-istorja. U ta' Buster ukoll. Eżatt. Bil-mossi, titfihem bil-mossi. Dal-Phantom pereżempju jiena semmejtlek in-nanna l-ewwel kienet tgħidli nanna kienu marru jaraw is-sinema u kienu twerru dak iż-żmien. U taf minn xiex beżaw għax kien hemm ġrieden ġo sewers u dak iż-żmien tara Ġurdin fuq sinema taraħ fuq screen kbir. Twerru n-nies. Anke l-biża evolviet ukoll. Dena nitkellmu li inti anke jiena ma tkunx għadek tibża minn ċerti affarijiet. Għax il-fears, il-biża tevolvi, bniedem jevolvi. Ma jibqax jibża mill-istess affarijiet. Dak iż-żmien jaraw Ġurdin, jaraw Serb, jaraw raġel heavy makeup jidher bil-makeup li mind you. Jekk nuri karba stampeti għaw ġifiri Phantom of the Opera ta' 20s. Impressjonanti ta' ġifiri kif kien mamul u hekk. L-axar għataliħat konti għet s-siena ma konti għet xarammejiet. U kien hemm dak il-film ta' The Exorcist ta' Emily Rose minnom kien hemm biċċa minn. Alla xsat. Jina mellux. Morta la film tal-ħara l-manna putija, ma doffisiex morna naraw. U kiewat l-intermission spiċċaw tfew id-dawl u kelli l-mobile jett netfiħ. U ġie s-sekja l-axer. U ġie ratefa rasu bejni u bejn nepoti għalli ser il-mobile u għatana. Ġiviri. Insomma. Le, ta' minn isemmi din nsemmu l-ħorer u għadim badna fil-bidu net fit-30s un bad kienu speċi ta' rivoluzzjoni. Dejjem ħafna films. Il-Universal, marrufu bħala Universal Monsters. Kellek il-Dracula ta' Bela Lugosi. Ta' zombie. Frankenstein. Ta' zombies ġew fil-60s dawk ta' ġifiri 68. Night of the Living Dead ta' George Romero dak. Frankenstein ma lax kienem. Kienem Frankenstein kien fil-1931. Sorry, Dracula 1931, Frankenstein ta' 1931 u koll. Kienem The Mummy li ħadima Boris Karloff u koll li kien ħadima ta' Frankenstein, ħadima f'The Mummy u koll kien Imhotep. Ġiviri, u bdew joħolqu daw il-classics li għadhom famużi sal-lum Dracula ta' Bela Lugosi, ġiviri, qabel ta' Christopher Lee li kien fil-70s, ta' Shape, il-Dracula kif nafu aħna b'dak dik is-sud sewda bil-kokkarda hawnhekk taf inti jipnotizza l-nisa jiċċarmjom u hekk. Aristokratiku għaw jew. Aristokratiku. Ġabuħ ċarmer, nobli, bidlu għanara l-istorja mill-ktieb, ġifieri il-ktieb totalment differenti. Fil-verità, il-vampiri kienu nies ħoxnin, jintnu. U saqajom għandu kun mdawrin bil-kontra, kien darba kienet jgħidi Jeremy. Sellimlu minna il-Jeremy. U Jeremy daħħalni ġo il-bicċa xol tal-vampiri u għallat ħanna raxem li similarita. U kien għamwet Charles Damari fi Franza fej da kien maruf li kol il-body parts waqt xi ġlieda, eżempju, kien għamwet tajru l-si u balla ta' kanun u da flok Ramewa kiela u, eżempju. U mbagħad issa da Charles Damari kienu keċċawh mill-Ġermanja u spiċċa fi Franza. Okay. U da mbagħad kien hemm ieħor warajh ftit ta' żmien wara li kien jismu kienu mhux jismu Trarebom Bom kienu jgħidulu. Smajtu fil-podcast tiegħek stess. Għandhom ma' Jeremy. U dal-ostja l-istess kien magħruf eżempju li jkol ħafna eżempju ta' meta kien żgħir kienu qabduh mal-baqra dirett meta kien. Jkollha ġifieri. Le, jixrob il-ħalib mill-baqra dirett. Mbagħad eżempju mu missieru kienu joqtlu xi baqra biex jitemgħu ħilda. U mbagħad ta' xi 13 keċċewh mid-dar. U da qabbat idur u spiċċa ma daw ta' shows tal-freaks. Freak shows. Għax da mill-lider li kien jibla kien jagħmlu mal-ewwel u jaqpa sħiħ. All right. Dak show.
Infatti kienet il-mew tiegħu. Għax bela forketta u weħlet u u weħletlu, eżatt, teħe. U dik kienet id-demajs tiegħu. Semmejt il-Freak Shows u l-Freaks hemm film tat-30s tal-horror. Da Alla ħares joħroġ illum ma joħroġ qatt. Naħseb wastja Freaks. Literally użaw atturi diżabbli u dan biex għamlu show bihom, għamlu Freak Show. Fakkartni fih kont insejt. Kripi ħafna, ġifieri kollok taraħ illum, Li rajtu f'memorji vagi għandi. Sibu sibu anka YouTube biċċiet twal minnu għax inti film meta jgħaddi ċertu żmien minn fuq jiġi free għal kulħadd. Pereżempju ftit jafu għalli Night of the Living Dead ta' zombies. Dak huwa free tista' turih tagħmlu show ġo kwalunkwe postu hekk ġifieri. Jgħaddu naf 50 ma nafx kemm sena minn fuq u film u jiġi free għal kulħadd kont tista' tuża. Kienu naqabla xejn ma' zombies. Jimxu bil-mod. Fimni, tittara wkoll il-mentalità kif dejjem għedna meta semmejtlek ta' 20s, qabel fit-20s turjom ġurdin jitwerru, turjom serb jitwerru. Dak iż-żmien Romero ħareġ dal-konċett li bdew umu l-mejtin u fl-istorja qas qed spjegazzjoni assaġ beda jgħidu li x'aktarx minn xi radiation. Dak iż-żmien fis-60s kien hemm din il-famuża gwerra bierda bejnhom u bejn ir-Russi. U bdew jibżaw li forsi jitfaw xi bombi u hekk u waħlu fil-radiation. Anka fil-comics, insomma kif tafina dejjem naqleb naqra fil-comics. Xi ħaġa tixbaħ. Ħabba radiation kienu jsibu ħafna il-ħark sar bir-radiation pereżempju. Kienu jsibu ħafna skuża beh. Issa xi ħaġa simili hawn zombie diaz ma nafx hekk smajt biha. Iva, smajt bija ma nafx hemmhekk u ġerbel leġend ġifieri. Le, tisibuha bejn il-Kanada u l-US tisibuhom di pratikament xi ħaġa li tixbaħ bħad dimensja, fimt li? Okay. Allora jiġu jaħdmu automatik, fimt kemm jieklu u daqshekk jisom mhux qed jaħdmu. Astra. Fil-fatt qed issemmek fuq l-annimali hawn xi ħaġa fuq in-nemel ukoll. Ma dak il-mushrooms. Dik il-mushroom, fil-fatt li jispira ħafna The Last of Us, is-series tal-lopu di The Last of Us. Dik xi mushroom jattakka l-moħħ. Tikkontrolla il-nemel. Issa immaġina jekk dik il-mushroom sawa, jekk it-temperatura tola madwar id-dinja kollha u dik il-mushroom tieħu transfer għal fuq il-bniedem daqshekk bum. Mela. Xux il-COVID mhux ninsew għal-COVID ġifieri, ikollok għal fi virus bħal dak. Insomma, bdejna nitkellmu fuq ta' zombies u dak kien 68, dak hawn remake tiegħu fl-80s. Night of the Living Dead u mbagħad ovvjament Romero sploda x'imma beda jagħmel Dawn of the Living Dead li ħareġ remake tiegħu wkoll fi early 2000s, sabeħ ħafna. Ġifieri, Day of the Living Dead, baqgħu sejrin Land of the Living Dead, baqgħu sejrin bija, insomma l-famuża storja tal-Living Dead. U dak hemm eksploda l-ġanri tal-zombies li fl-80s mbagħad jiena li naħseb il-Golden Age għalija personali, il-Golden Age tal-films tal-horror hija l-80s. Għax l-80s kienet ikollok ħafna films li baqgħu ġej mis-70s bi Dracula bi Christopher Lee. Kien hemm il-vampiri. L-Exorcist meta ħareġ qabel? Exorcist 77 minn għalija. Dak naħseb minn hemmhekk bdiet il- Dak l-Exorcist daka storja għalih daka jiena personali per eżempju bħala film mhux li impressjonani daqshekk ġifieri. No darba li taraħ jimpressjonak. Però The Exorcist l-istorja l-ħsieb li fih warajh l-istess mela n-nies kienu ġa m'għadhomx jibżgħu mill-ġrieden sribbis, dejjem iridu iktar, m'għadhomx jibżgħu minn Dracula, vampiri, zombies, eċetera, iridu iktar. X'għamel id-direttur? Abba storja teżisti veru li kien tifel, mhux tifla. Ejwa. U għamel dil-famuża storja bih. Dak tant kien impressjona nies, issib ħafna dokumentarji fuq li wara s-cinemas, u dim s-cinemas ċoħe, kont issib l-ambulanzi. Jiena smajt li anke meta twaraw Malta, kien hawn xi nies marru l-isptar bil-biża'. Għax inti fil-li qed tibża mill-fiction u fiction u qed tibża u qed tgħid iva, it's make believe. Fil-li f'daqqa għadet tgħidilhom isma' di based on a true story ta' u x-xetan jeżisti għal dak iż-żmien u werwirhom lin-nies. U kienet era kattolika. Eżatt, u timmaġina Malta fis-70s, ġifieri kienet super kattolika. Malta fis-70s kienu anka
ma ridux kienu ħajibbenjaw il-Jesus Christ Superstar, il-musical, għax Ġesu ikanta u hekk kienet xi ħaġa skandaluża dak iż-żmien. Aħseb wara ħturihom film fejn ix-xitan li pratikament kważi fl-aħħar jirbaħ. Għax ta biex ħeles minnu daħal ġo fih. Ma kellu jaqbes. Ġifieri mela. Dak u film qablu ħareġ fis-60s, Rosemary's Baby. Rosemary's Baby dan film partikolari wkoll kien fuq ix-xitan ukoll, però mhux impressjonanti daqskemm kien The Exorcist. Dan iġiblek kopjada żgħira xtrat flet u fl-istess blokka tagħhom kien hemm is-satanisti. Issa immaġina fis-60s qed titkellem fuq sataniżmu. Li din it-tfajla jagħmel istess magħha x-xitan darba minnhom kontra l-volontà tagħha u x-xitan ħadem Anton LaVey. Anton LaVey huwa l-fundatur ta' Church of Satan. L-attur li ħadem ta' x-xitan kien Anton LaVey. U kella baby li kienet tqila minn għandu ħajkun l-Antikrist. U timmaġina 60s ma' Malta qas kien ġie. Ostja. Malta ma jidirlix li kien ġie fis-60s. Le, fiħ xi xena ta' nudity wkoll, kull ma tidher topless ta' ġifieri dik xi ħaġa biex iktar kompliżit mal-kontradittorju ġifieri. Mela u fl-aħħar literally jerbaħ ix-xitan. Għax ikollha t-tifel m'għand ix-xitan. Ta' The Exorcist vera hemm storja warajh dak il-film ostja anke. Il-Curse. Id-direttur. Mela. Id-direttur dak kellu jieħdu biex jagħmel film ieħor għax kien dak kienet jagħmel dak il-film tal-Iljuni. Tal-Iljuni. Dak kien sejċ l-ostja jismu dak il-film. Dak iż-żmien 70s hemm. Ejja, kienet jagħmel dak il-film meta kienu jgħixu ma' ħafna Iljuni u tigri. Insejċ l-ostja jismu dak l-istess direttur li ħadem dak il-film. Madonna men. U l-istess, kienu jgħixu ma' Iljuni semmiħ f'dak ta' Tiger King għaw. All right. Tiger King. Daħajja l-mara tiegħu. All right. U kienu ġifieri kienu jgħixu familja sieħa ma' daw it-tigri, għalla nies weġġaw ma' tigri. Ma' tigri preferibbli. Biex jiffinanzja il-film ta' tigri kien jagħmel dak il-film waqt li kienet jagħmel liħor ukoll. U l-iktar l-esploda ġifieri da The Exorcist. Mela minnhom. Le dak jgħidu li kien hemm kers u mietu ħafna nies FMni. Anki tal-Omen. Jaqbillhom jgħidu li kien hemm kers u f'The Omen ukoll peress li fuq l-Antikrist. Dak The Omen baqgħu sejrin bih kien hawn 1, 2, 3 u mbagħad il-4 u remake. Hemm 5 s'issa Omen. Kien ħajsir sitta hemm. Series kien ħajsir. Ukoll. Le, ma fis-sens series kien ħekkew mhux hekk mill-series ġie spiċċat u sa dak jaħasra dak kien veru tajjeb The Omen. Tal-bidu. Għax dak l-ewwel wieħed The Omen kien bellezza bħala storja. It-tieni wieħed jien meta kont żgħir kont rajtu kien veru impressjonani, kien ismu Damien Omen. Ejja. Ikun it-tifel kiber u marġu kulleġġ. Ejja. It-tielet wieħed jaħdem ma' Sam Neill ta' Damien, Sam Neill ta' Jurassic Park tal-kappell. Sewwa, dak għandu film sabiħ ukoll tal-horror, Event Horizon. Madonna. Event tal-horror fl-ispazju. Ostja. Dak kien ħadima ta' Damien, Sam Neill ħadima ta' Damien meta jikber, kun sar l-Antikrist. Very powerful, miljonarju, ġifieri. Dan, insomma, ovvjament, mħamma nfottih l-nies. Dak Event Horizon vera ta' dostja, jissint fakkartni fieħmen. Dak Event Horizon huwa underappreciated gem, kif jgħidulek. Dak meta ħareġ veru ma tantx għamel suċċess. Dak literally għandek spaceship u science fiction. Flok dar haunted, hija spaceship haunted. Illallu. Jien jaġbuni film sekk ostjament saru. U Lawrence Fishburne dak l-isma. Bħal eżempju ta' dak li jkunu taħt il-baħar. Madonna. All right, The Abyss. Dak ta' mela ta' xismu ta' dawk it-tnej vera tajbin dawk iż-żewġ film. So underappreciated, man. Le, vera dak The Abyss istgħu wkoll tajba ta' ħareġ mhux li kien għamel suċċess. Le, kestja ma mbagħad meta rajt wettil l-ostja tal-film tajjeb għandna. Le, dan. Insomma, u dali kont qed ngħidlek ta' badnija fuq ix-xitan u hekk dik ħolqu ġanri ieħor ta' films tal-horror fuq ix-xitan ibbażati fuq ix-xitan fejn qabel kien ikollok kollox fiction u hekk. Ġifieri mbagħad The Exorcist, ġifieri kien 77 kien sploda kien ta' ġeneru. Mbagħad fl-80s li mbagħad ngħidlek kien il-Golden Age għax bdew jagħmlu hemm films
tal-horror, tal-ghosts veru tajbin, hemm wieħed veru tajjeb. Ħareġ fin-1980 ismu The Changeling. The Changeling, issa rajtu dak, ma konx naf bih. Tittoqgħod attent għax jaħsbu The Changeling ta' Angelina Jolie u jaħsbu ħafna u. La xi bdejt infittex fuq il-Changeling u tal-għali. Illallu dak veru film tajjeb, dak il-film. U bdew mbagħad dik il-moda tal-slasher movies hux. Mela bdew late 70s b'Halloween. Mike Myers. U mbagħad dejna Friday the 13th. Ash vs Evil Dead. Dak mbagħad ħareġ ħafna wara dak Evil Dead, dak Evil Dead klassi għalih. Le kien hemm l-ewwel wieħed fil-bidunet u mbagħad kienu reġgħu għamluh. Dak kien hemm The Evil Dead, l-ewwel wieħed ta' Sam Raimi, id-direttur ta' Spider-Man. Mbagħad Evil Dead 2 u Evil Dead 3 ma kienx ismu Evil Dead 3, kien ismu Army of Darkness. Army of Darkness. Dak tal-ġen. Dak bidel l-istorja kompletament għax speċi ta' alternate universe medieval bil-creatures, deadites, il-karozza. Il-karozza kull film ta' film ta' Spider-Man. Anki fil-da, fil-series tiegħu wkoll. Mela, dak il-karozza ta' Sam Raimi propja ta' direttur. Dejjem daħħalha fil-films tiegħu. Ma nafx fetix għandu li daħdem il-karozza tiegħu insomma. Jisim bil-kapri. Dak fil-fatt kien hemm fan theory u llum ġabu għalija veru. Li Jason ta' Friday the 13th tal-maskra ta' Cookie, dak huwa Deadite. Deadite huwa dawk il-kreaturi li jidhru fl-Evil Dead. Taf li umu jisondhom xajtnin u għek. Dak fi Friday 13th minna lija 10, le, għaxem tantem Friday 13th, minna lija 9, sorry. Teder ommu għom Jason, meta kena għed taqra il-Necronomicon. Ostja. Li huwa l-ktieb ta' Evil Dead. Allura ħarġu bit-teorija l-fans li għalek Jason ma jista' jmut qatt, dejjem imutu jerġa' jqum għax huwa Deadite, huwa forma ta' Deadite. U mbagħad kienu konfermaw mażmin, allura bejbu għallhom Jason huwa Deadite. Astja. Ġabu speċi scientific explanation għalfejn Jason ma jmut qatt. Ma jmut qatt. U ovvjament kien hemm Freddy Krueger ukoll. Freddy Krueger. Nightmare on Elm Street. Barra li huwa ikona tal-films tal-horror huwa ikona tal-80s. Freddy Krueger kont raf commercials, reklami, video games, kellu series. U Nightmare on Elm Street jidher Johnny Depp l-ewwel darba fil-films. Ejwa, vera. Jidher Johnny Depp l-ewwel darba. U ta' kera. Anki mbagħad kienu qabdu lil ta' Friday the 13th u qablu. Mela, Freddy vs. Jason. Tajjeb immens dak il-film, ġifieri 2004 dak. Ġifieri. Kellek dawk tal-Alien movie, tal-Alien. Alien. Issa dak tal-bidu vera kien tajjeb għajxix. Għax fil-bidu tissibu dal-Alien ma konx taraħ jistaħbal emmolaw. Mbagħad ma' żmien jissibhom ma kollhom kienu dan dak kien iktar fucking tal-biża' men. Dak l-ewwel wieħed kien film tal-horror per eċċellenza. In-nies jqisuh bħala sci-fi. Ħafna minn nies jqisuh huwa naqra mitnex huwa sci-fi horror. Imma l-horror li fih l-element tal-horror. Per eżempju, l-Qattusa. Ma l-Qattusa salvat, l-Qattusa dersa 3. L-Qattusa ġifieri. Fi mietet, sorry. Fi tibda bija mejta. Sorry, ġaġek għandikun. Għamlita. Eżatt. Daka, kienu kontra dokumentarju li huwa tajjeb ħafna li qabel, per eżempju, li kellu sabiħ film tal-horror, li l-mostru ma kienx juriwlek fil-bidu tal-film. Illum tant jonfqu flus fi special effects. Li l-mostru juriwlek bil-bidu tal-film, ħajju flus u l-ura. Anki ta' Predator? Predator. Ta' kien tal-ostja. Fil-fatt, Alien u Predator, they go hand in hand bħala film. Mux jekk, mela, jina, eżempju, ġili ma nejtxiz zopan naraħa, nitfa Predator. Ma nafx ara hemm Predator, Aliens, per esempio Aliens ta' James Cameron, Titanic, Terminator 2 u The Abyss. James Cameron dak l-istess direttur li għamel Aliens it-2.
Astja? Ta' iktar debt, inti l-alien rajna dik il-bajda ħareġ dak il-mostru, eccetera. Fit-tot, deru minn fej edin jiġu daw il-bajt, vinta l-Queen li tbid daw il-bajt fej joħroġ il-facehugger li jaqbadhom minn wiċċhom. Ġifieri kienet interessanti ħafna, James Cameron, kull ma jmiss speċjalment fejn jidħol science fiction, jagħmlu deb. Titanic kien tal-qamel imma. Ifimni, ħanejdlek. Għax l-istorja ta' Eżatt, naqbel miegħek għax mhux il-ġeneru ta' film tiegħi, mhux il-ġeneru ta' film tiegħi. Però napprezza ħafna x'għamelu. Bħala xogħol anki ta' kizmin l-effetti u hekk. Jien pereżempju jara li personali forsi ħatoqtolni. L-iktar films li jdejquni jiena tiegħu Avatar. Anki. Il-Madonna. Films twali mġebdi l-aħħar wieħed li ħareġ tara xi kwarta 20 minuta tifel jilab ma' balena. Kwarta, dejja please, ejja ħammurru għid l-istorja rakkonta ħili u kollox jixel, kollox jitir. Da l-istess bħal per eżempju dak li ħademaw ta' Transformers. Michael Bay? Kien hemm liħor li ma ħadimx Michael Bay, Bumblebee. Bumblebee. Bumblebee uġob nizjet mill-oħrajn. Anka jien. Ma nafx xara, sewax back to Laura. To the origins, xara. Ma żmien il-ċinema u anka Disney sa forsi xi darba tibda tiftaħ moħħa għax qegħdin flop totali Disney u Marvel bħalissa. Trid tagħti lin-nies dak li jixtiequ. Jekk jiena il-Spider-Man ili naraħ dejjem l-istess minn meta kelli 6 jiena fan ta' Spider-Man, minn meta kelli 6 kienu cartoons fl-80s u fis-sajt fuq u għadni fan tiegħu sal-lum. Tibdilu lix. Vinta karattru ieħor mhux problema, daħlu fl-istorja ta' Spider-Man u jinterakti għamija, mhux taqbad l-Spider-Man l-inħobb jiena u tibdlu, u mbagħad jekk tiftaħħal hekk inti razzisti jew tobgħod il-bidla dan. Ta' Venom meta mort nara Venom, jisni ordnajt jien nafa steak u ġibu li brodu. Ekk ħassejta. Eżattu, Venom. Bidlu l-istorja totalment. Venom ridu, il-problema b'Marvel, itlaqa li Venom kien għadu tal-Fox dak iżbin, l-lum għadu fl-imkien Fox u Disney, ġifiri. Sorry, mux tal-Fox, dak tal- għax id-Disney xtraw il-Fox, xtraw il-Simpsons, il-Aliens u l-Predator, ħajfottu l-ulam u koll ġifiri, basically. Għax Disney jek li għattamel t-konvenċalizza kollox. Futurama għadni ma rajtux. Għamlu l-axar Alien li għamlu PG-13, mel-Alien ta' PG-13. Mentri l-ewel wieħed kien 18 jew kmuxar, restricted kien meta ħareġ, u bat għamlu PG-13, mela għamlu biex jibborru jaraw ħafna zaħza. Dik li jġri l-għux, dik sfortunatament meta jibdew jaraw ħafna flus u hekk, jiena nimmissja żmien meta direttur kellu l-vija libera mill-kumpaniju minn kollox li jagħmel li jrid. Within limits ta' ġifieri tagħmel li trid. Imma kienu ma jibżawx jesperimentaw u film ma jiswikx daqs kemm jiswik illum film jiswik xi 240 miljun. Aħba ma doffi. Ma jihdux riskju, allura x'jagħmilek jagħmilek sequel, jgħidlek għax sequel ħajġu jaraw in-nies. Ma jihdux riskju jagħmilek xi ħaġa ġdida. Eżempju jien l-aħħar film qedlek il-films m'għadhomx ikunu daqshekk gori u l-aħħar naħseb l-aħħar film li rajt gori dak Starship Troopers. Żgur, isma' ta' films tal-horror gori u s-sinema ta' pereżempju hemm film mhux it-tip li nħobb jiena Terrifier. Ma rajtux. Da jisu clown u fi ħafna body horror ġviri jimmutila l-nies u hekk. Xaqqas eżempju, ma nafx gori daqs kemm kien gori dak Starship Troopers. Dak id-direttur tiegħu ta' Robocop ukoll ta' ġifieri tistennija xi ħaġa. Robocop il-vjolenza li fih. Jidru s-similitajiet kif huma libsin u hekk. Taħseb, jekk anke l-vjolenza li fih bħal ta' Robocop. Robocop pereżempju ftit jafu Robocop fi ħafna referenzi għal Ġesu. Mux għax rrit jgħamil fil-fuq Ġesu, taf ġekkem. Imma miet għammil-mewt biex għal-ġustizja. Fimġini. Hemm xena minnhom lejn l-aħħar kunu ġo factory iġibuh miexi fuq l-ilma.
il-Robocop, mux għaxet jimxi fuq l-ilma, jkun hemm l-ilma baxx ħafna. U jibda meċi fuq, u l-għura fija referenza sma ġejet jimxi fuq l-ilma, ġej il-salvatur taħħom, tipo. Fidel ħafna referenzi, jek. Ftit tġib l-insi. Ftit jinutawhom. Anki per eżempju, Helmet Suwek ta' Starship Trooper jisom. Mela, u krud ħafna l-violenza li fi id tinqata. Mela, krud ħafna. Dak id-dudu jiddaħħal. Mela. Ġara xrubilhom kollox. Dak kont għajt ma' mwet mill-main actors tiegħu dak li jaħdem ma' ta' Rico. Rico, ma nsejx jismu l-attur meta jneħ blu, kien main actor fih. Bestja? Dak li kien fih tifel hawn. Kien jiġġieled hawn. Liġi buħ kienet id-dejtja wahda u telqitu Tora. Konna Comic-Con jina u l-Gallu, l-Olanda u tqajna miegħu ma' Christopher Lambert. Ta' Highlander. Astja. Even tkun ħafna Comic-Con su hekk ta' tintaqa' ma' ħafna atturi u aħna ġibu Malta wkoll ġifieri. Within Our Limits ukoll. Sana ġibtu x'ismu. Tuko Salamanca. Le, ġifieri, le dik qed ngħidlek il-vjolenza. Bej taffewa ħalli n-nies imorru jarawhom iktar il-films. Imma mbagħad qed tfott il-baż tiegħu film mhux hekk jekk ma jkunx 18 film tal-horror jew bdilek Alien u Aliens kollha 18 restricted u hekk imbagħad tagħmlu 13 Predator l-istess, mela Predator l-ewwel wieħed kien 18 ta' Schwarzenegger. Violenza dmija u aħna tfal għana rawh għax qabel ma kien restrictions xejn. Mhux hekk fuq l-Italja Fuq l-Italja anke sinema kienu ħadd żmien sinema li taqbad u tidħol. Ma jgħidlek għax 18 ma jdaħlek. Meta ħareġ u twilitiena. Liema film? Predator. 87 mela, tal-87. Dak iż-żewġ Schwarzenegger fih. Kellu il-Bachelor's Party għamlu l hemmhekk waqt il-film. Issa dak il-film maħut minn ħafna stejjer li ġraw. Veru, di qasna fara pereżempju. Pereżempju li ġraw ġo Guam fi żmien il-Vjetnam u kienu jsejħu u ġo South America wkoll. Fil-fatt huma veterani tal-Vjetnam iġibhom lok. Fil-Vjetnam hemm storja, ġifieri jekk tidħol fuq tal-War Stories, hemm channel tal-War Stories, jibda jirrakkonta dawn l-istejjer tal-militar. Ġifieri li jkunu tal-biża u hekk. Noqgħod nismagħhom jien ġeneralment ikunu jew meħudin second hand jew xi ħaġa. Imma jkunu stejjer ġraw veru xi ħaġa għandhom x'aqsam paranormali. Ġraw veru x'jagħmel riċerka u fuqhom jibda jsemmi li jagħmel riċerka, imma pereżempju hemm pattern fuq dan li jsejħulu Glimmerman, mhux Predator. Astra? Jew kalla pereżempju South America jsejħulu l Diablo. Astra? Hemm ħafna kif naqbad ngħidlek similitajiet. Fil-fatt fil-film tgħidlu x-xitan tgħidlu taf inti Predator jaqbdu dik it-tfajla kidnepjawha. Tgħidlu x-xitan tgħidlu l-foresta, tgħidlu x-xitan kien jiġi kultant żmien fil-villaġġ tiegħi joqtol l-irġiel għaxarhom ħajjin għax hekk kun jagħmilhom. Il-Brażil eżempju huwa magħruf storja. Insejx jgħidulu l-post. Fejn ġraw ħafna affarijiet strambi fejn nies kienu qed jinħarqu minn UFOs u affarijiet oħra. Anki pereżempju l-ewwel qalu li xejn minn vera xejn u issa qed ħirġin il-whistleblowers u qed jgħidu isma' dak kien hemm ġenerali ta' briefing lil daw l-imlaħqin fl-Amerika u fil-militar li kien hemm 2000 ruħ affettwati u kellhom jerġgħu jiġu rilokati. Eżempju, ikkaverjajna storja fuq iċ-channel aħna fejn kien hemm wieħed li ġien ħaraq u ġilda tiegħu bdiet taqa' biċċiet, imma għalbdaw l-istejjer kollha hemm l-istess fejn isibu nies li jkunu dissected u affarijiet oħra. U m'hemmx scientific explanation tagħhom li tipo jien nafotbulhom xi arma kimika jew hekk. Għax jekk toqgħod tara eżempju wieħda li kkaverjajna aħna kellu radiation burst. Jiġifieri ġilda tiegħu bdiet tintaqa'. Waqt li kienet ikellmu t-tabib, ġifieri waqa' nofs wiċċu. Bħalma ġara Ċernobil li Eżatt. U kien hemm ħafna nies eżempju jkunu riqdin u jinħarqu. Jkun hemm beam jolqothom u dal-beam inti meta tispara d-dawl, id-dawl ħobb u jitlaq. Mhux ħerġa' jmur lura. Ġifieri hija xi ħaġa teknoloġika. Okay. Qed jitkellmu ħafna fuq, ġifieri daw l-istejjer kollha ġejjin minn stejjer li huma. Is it recent ġifieri reċenti di? Le ilu ħafna. Ila li Vjetnam u hekk żgur 60s. Ilu. Le da qed nitkellmu fuq il-Brażil. Fuq il-Vjetnam hemm storja oħra eżempju li kienu qegħdin fi xmara, grupp ta'
ta' Amerikani kienu għaddejjin bil-dawa bl-amphibians minn Jolly Schmeyer tal-Vietnam u kien hemm UFO fuqhom bdew jisparaw l-arterjeri fuqhom u l-arterjeri bdiet taqar lura. Tipo ta' force field. Jekk insibu nebatiele. Iva ta' records tagħha li ġifieri l-ġrat. Mbagħad niżlu għali code blue on blue ġifieri meta għax fil-Vjetnam xi 5% tal-imwiet kienu blue on blue. Xi ġifieri blue on blue ġifieri jiena u inti qed niġġieldu kontra l-Vjetnamiżi, kontra l-insurgent ta' dak iż-żmien u aħna qed nisparaw fuq xulxin minn għalina qed nisparaw fuq l-għadu. Għal-madaf. Fimta? Għal-madaf. All right. Allura kienu niżlu dana u blue on blue biex jattu kollox. Kemm hemm inċidenti ħor tal-Korea fejn waqt il-gwerra tal-Korea kien hemm 34 soldat baqgħu affettwati u provaw fiċċu l-Gvern Amerikan għal medical expenses għax daġi UFO u bdew jippruvaw jisparaw fuqu għal Madonna u dal-UFO qabad u beda jispara fuq in-nies laser u 34 ruħ ġew affettwati minnu. Flok qatilhom tipo kellhom xi tip ta' side effects. Eżatt mimmit bil-leukemia, mimmit bil-kanser, ġifieri. Wieħed minnhom tilef ħaf dan il-weight tiegħu. Ġifieri, ħafna affarijiet, daw jekk jridu jfittxuhom in-nies kollha ħajsibuhom fuq YouTube. Semmejt li l-Vjetnam kien hawn ħafna films tal-ħorer fuq il-Vjetnam ukoll ġifieri. Pereżempju hemm wieħed jekk taraħ taf kemm tidħak ġifieri. Imma meta konna żgħar fi. Dak li ti tat-Turkija. Dak li ti tat-Turkija jridu jaħarquh. Taraw x'gajsi tat-Turkija. Aw Star Wars tat-Turkija wkoll. Qabdu biċċiet mill-films ta' Star Wars veru, qasbsatas mill-kbar, u ma ġibdu biċċiet huma jiġru ġod deżert. Turkish Star Wars fil-fatt, jisibuħ bħala Turkish Star Wars. Tal-għamena, low quality għall-axħar. Le, da mux gravi da sekli jtnejlek, da film-Amerikan, House 2. U da basically kunem wieħed u b'xi mod jew kien tradixxa l-ħabib tiegħu. Jew abbandunaħ fil-Vjetnam u miet fil-Vjetnam. Astja. U jħonti għad-dar fejn mar joqgħod, jibda jħonti u jibda jipprova jkidnapjalu lit-tifel. U da t-taraħi għandu make-up, titħak x-taraħi heavy make-up ek. Rasu da' sekk tiġi provaw jemlu l-skallu ek. Astja? Ta' parsi deterioratu ek. U ta' tajba. Ma l-istoria tajba. L-istoria it's a fun movie, it's a popcorn movie, ek li iktar ħat titħak biex taraħi iktar metit maġ bizat gives me chills. Jena per eżempju, t-nsemmu special effects jena għalija u rebbaħ l-Oscar għal special effects. Film li t-ridek taraħ, An American Werewolf in London. Ejwa, rajta dak. Tajjeb dak. Kemmu tajjeb. L-għunet il-direttur tijaw. Dak ħadem Christopher Lee. Ta' The Blues Brothers. John Landis. Dak kien ħadem Christopher Lee fiħi u le? Le, fliħor ħadem Christopher Lee. Christopher Lee kien, Christopher Lee Dracula kien jaħdem. Kien ħadem uħet tal-werewolf fej jkun professuru jew xijkum. Jista' jkun The Wolfman? Jew The Wolfman kien dak li ma niftakrux. Ma rajtux Le, An American Werewolf in London film ta' 70s. Astja. Le, sorry, qed nikdeb. Early 80s. Għamna li 1981. Fitxuna, jaħna. Da veru sabiħ. U horror comedy u koll, fejn naqra biex tal-komedi, jekk, ġifiri, da rebaħ l-Oscar għal Best Special Effects, ġifiri, l-ewwel darba li der werewolf jitrasforma ġo film. Qabel kienu bil-make-up jaqtaw u ħallek naqra. Il-transformation issiba ħafna ta' popolari ħafna anka bħala ġifs. Issiba transformation. Min-nis warajh dal-film ta' kienu jagħmlu l-Muppet Show ta' Nies warajh ġifieri. Kellu per eżempju rajt ta' behind the scenes fej kellu ċertu biċċiet minn ġismu jinteffu bl-arja. Eżatt, proset. Is-suf per eżempju biex jitla għamlu jinġebet u mbagħad għamlu bil-rewind. Wiċċu jinbe. Dejlek ħafna minn nies special effects li kienu jagħmlu l-Muppet Show fih wara ara x'estremitajiet ġifieri. Dak id-direttur tiegħu tal-Blues Brothers, John Landis, kien għamel ukoll idderieġa il-video ta' Michael Jackson Thriller. Fil-fatt isir werewolf Michael Jackson ukoll fit-Thriller ġifieri. Astja. Dak għal fimni fl-80s għalhekk ngħidlek il-Golden Days għax computer ma kienx hawn.
u kienu veru ftit, naqriet kienu jużaw graphics bil-computer, u kien kollox practical effects. Jek tittamel dinja t-esplodi, li tittamel dinja t-esplodi. Allura hemmhekk tara kapaċitajiet. Tara xogħol ta' behind the scenes ta' Star Wars. Kienu jagħmlu ħafna matte paintings, ma nafx jekk taf x'inhu matte paintings, basically jagħmellek ħaġieġa u jpinġilek fuqha u inti tidher warajha. Ejja, u daw meta kien hemm il-biċċa ta' fejn jidħol Darth Vader, dak kollha mpinġijiet. Eżatt, dik matte painting, dik eżatt, tfakkarni dik eżatt matte painting qiegħda dik. Stop, sar man. Mela, stop motion kienu jużaw ħafna, daw it-tip kien magħruf ħafna għalihom Harryhausen, ma nafx Clash of the Titans rajtu l-antik, il-Medusa. U hekk kif taroħhom illum tgħid tidħak imma dak iż-żmien meta rajtu kont werwil. Ostja, dak il-Medusa. Kont ngħix il-Ħamruna ntinnanna u kellna television kbirek, grari kont issib television daqsalla. Okej. Kellu dan Mickey Mouse fuq, ma nafx ditta kiena antik Mickey Mouse fuq. Mickey Mouse fuq. Okej, alright. Niftakru, ma kien kbir dal-leba television. Bil-kolur jew black and white? Bil-kolur. Bil-kolur kien. Għax il-ħat li jara tal-black and white għalek. Le, ma ħatux tal-black and white. Imma kem rajt televisions l-emmolaw fl-antik, black and white, għadam black and white. Konna għadda naraw da, Clash of the Titans, ta' Aladdin. Eżat, li kun ġenju l-blu li daħlu ġo fl-iskun. Dak iż-żmien, emmek tidħol witness, aħna għandna Nur, per eżempju, għaw Malta ngħidu li ġie Ray Harryhausen. Ray Harryhausen huwa l-alla tal-stop motion. Kull stop motion kien jeżisti Hollywood kien jagħmlu dak iż-żmien ġifieri. Jason and the Argonauts. Fil dawk l-iskeletri, taraħom skeletri biex xablaw bit-tarka. Ta' kollox u kien għamil Medusa, l-Gorgons. Mela, uġi Malta kien. Għaw minn intaqamija u kien għadu tifel dak iż-żmien, ġifieri, u intaqamija ma' Harryhausen. Meta kienu ħadmu Clash of the Titans, għax ovvjament rrid jaħdem il-biċċa ta' meta l-Kraken jiġi fl-aħħar jaħtaf it-tfajla prinċipessa. Għadek it-tiqatawdex ostja. Allura rrid jieħu ċertu sien naħseb jien biex jagħmel dal-Kraken ġibu zaħir to scale li jitla u dan, ġviri, stop motion joġabni ħafna. Stop motion moderni li għaw Corpse Bride, A Nightmare Before Christmas, da kolla stop motion. U mux horror. Ma nafx minn semmi li film, għastja naħseb ġeri semmi u li, jekunu nis bajni tal-buttuni. Coraline, dak għandi l-ktieb u koll, jena għandi l-figures taħħa, dak veru ħelu, dak stop motion tal-bliħ. Thank you, Jeremy, fakkarni fih. Coraline veru tajjeb, dak ktieb ta' Neil Gaiman, jikteb il-comics Neil Gaiman, u kiteb għaw series Sandman, u kiteba. Komik u għamlu film għaw Netflix. Di veru, di fairy tale. Horror għatfall imma. Miex horror li ma torqoġ bil-lejli beza, imma creepy, u jek toqgħod taħseb taraħ mentalità tfal, creepy għax fuq tifla jixxu dar, u d-dar ikollha bib żgħir, u xin tidħol minnu dal-bib issibru f'dinja oħra, naqra stramba creepy bin-nies bajnejhom buttuni. Weird, bħala film ġifieri, le, tajjeb dak bħala stop. Infittxu, għalla. Le, da definitely jaraħ, ħanejdlek. Għax ili biex infittxu kien għalli bih Jeremy u baqa f'moħħi ngħid. Hemm film ieħor jogħġbok ukoll, Scanner Dark li jismu, fih ħafna fuq addiction fuq drogi u hekk. Dan animated, imma n-nies wiċċhom jidher veru, hemm Robert Downey Jr. fih, imma impinġi sewġi ikunu u taħ ċertu filters li jidru animated. Għastja naħseb rajċi biċċiet minnu l-emmolaw. Illa allu kem joġbak kollok taraħ Scanner Dark li film naqra fakjat, ġifieri għandu landing tik xtifem ta' veru fuq kemm ifakjat d-dinja. Landing tiegħu. Tinduna kemm Scanner Dark li. Jien għandi lista ta' jekk intu madna d-dijellek ta' films li ta' min jaraw. Xednejlek għaw semmejna l-80s, kifetlek qabel fl-80s titkun ħafna witty. Kif tagħmel ċertu practical effects, per eżempju anke film ta' Indiana Jones u hekk. Fihom ħafna practical effects, per eżempju, kif kienu jagħmlu l-isħab jitlajek f'daqqa u da. Basically, jekk għandek skyscraper bħal Ghostbusters, jibda jidur l-isħab miegħu. Dak kienu jagħmlu l-skyscraper ġo tank kbir bl-ilma, imbagħad jaqbdu zeba sewda u b'seringa jinġektjaw din iż-żeba u jidru jisu sħab. U jiffilmjaw minn ġo tank. Allura inti kull ma tara qed jifforma sħab.
Meta tkun zeba. Da l-isħab, ġifiri, użaw of Close Encounters of the Third Kind. Dejwa. Meta jibda jġej l-isħab mal-montanja, Spielberg u kollu. Creepy u kollha il-film. Mela tqgħod taħseb. Mbagħad fl-aħħar jiġu l-aljeni da ma kif tibda creepy. Da, bella, dak. Qabel dak kellu poltergeist. Mela. Ta' poltergeist kombinazzjoni semmejtu ma' Mirkofti qabel ma ġejt inti. Poltergeist kienu kommedja tal-Madoff dak. Dak lej l-aħħar tider tisfronda l-art jibdew jħorġu il-katavri tan-nies. N-nies ħasbuhom props. Kien hemm il-main actress buċċa bdiet taħbat magħhom mentre il-fatt użaw kadavri veru. Kadavri veru. Kienu użaw kadavri veru. Kienu jisu speċi mummified. U flok biex jagħmlu the easiest way out. Ma jqogħdux jagħmluhom huma bil-molds, eċċetera, użaw kadavri veru fit-tixa. Ostja. Mela, u dak il-ħin ħasbu ta' props, immaġinak, qabżed din ġoddin il-isa pool, għax jisa sfrondat il-pool, literally il-pool, u bdew tilħaj minn ġol pool daw, u kienu kadavri veru. Mela. Frankaw ix-xogħol. Biex frankaw ix-xogħol għamlu, ġifieri, mela, dak il-movie magic tal-80s. Erba films creepy jekk li jastja li creepy jeżin jinnaf kif jibda u hekk mhux bħal pereżempju inti rajtu The War of the Worlds. Aha, ok. L-ewwel wieħed kien l-antik kif imni, it is what it is. U t-tinwijat kif bedax stja jisu jtikki mal-ewwel għax ġew l-aljeni tik jisru d-dinja u da. Imma mbagħad jekk tara science differenti science totalment. Science iktar jagħmel fucking sense. Mela, u dik il-biċċa lider dak meta kont jilagħbu tfal barra. Dik meħuda minn video tal-Brażil, jew South Mexico. Ma dana. Kien ħareġ minn Joe Hyde ta' parsi dak il-ghost. Sorry, ghost qed ngħid. Kif jibda ikun jgħid fuq is-saf. Mela, fil-bidunet. Ma inti taħsbu bniedem. U jiena meta rajtu, ifimni kont naf li jgħidlek science kien hemm il-crop circles, rajt xi ħaġa fuq l-aljeni. Imma meta rajtu l-ewwel darba jiena rajt sew. Creepy. Illallu, ħafna. Dnopis li xamajla nostra ħittor miss il-films tiegħu tara films ikunu tal-bliet. Dak kellu ieħor Madonna. Għandu Sixth Sense, The Village. Miħanejt xej. Għax, toqtolni tfajla, xettila l-ħanaraħu għandu surprise ending ta' veru l-ending tijaw. Jeremy kien għalli, la semmejna Jeremy kien għalli li kien induna. Blending għetlu fejn. Kien għalli li induna. Kien hemm hints. Itik imma men. Imma ma konx naħseb li ħaj spiċċajk. Naħseb l-iktar ending li was blown away dak li bellaħni. Kont mor nara maħabibtien ħarsu lej xurxin, ħarsu lej l-screen, tipo ġġara. L-ending tijaw tal-bliħ. Rajt filmi ħor simili tijaw ekk u kien tajab u koll. Imma għandek films per eżempju anki dak Highlander kien tajab. Highlander? Highlander ta' Christopher Lambert? Le. Madonna, nsejx jismu l-attur dak li ħadem ta' Passion of the Christ. Jew Outlander. Outlander mela li nsejx. Għara, dafnu, dak, Jim Caviezel hu l-attur. Ma rajtux ta' ma jena. Horror da? Isu horror għalija. Ikun ġi minn b-spaceship jaqaf id-dinja, ikun minn ġi minn il-futur. Arastra, ma rajtux da. U le, rajtu zgur. Rajtu zgur. Outlander. Outlander, iwa. Ok, issa nizlu xek rajtu, għabli niftakar, meta jina. Rajt filmi għortajab u koll The Legend tal-Bigfoot, ma rajtu. The Legend, le, ma rajtux, ma nafbiħ. Dele ma rajtux. Tajjeb, iwa, tajjeb. Għax creepy, mux jġiblek il-mostru mal-ewel u da. Jien, per eżempju, rajtu għetek, veru creepy, kien, ifimni, film minn tal-lum ta' jumpscares u għek. Chernobyl, imma Chernobyl mux il-series, għax il-series bellezza kien. Fuq grupp zazax, imma jisibu wieħed, id-daħħalhom bil-moħbi f'Ċernobil biex jgħod jieħdu r-ritratti u hekk. Jibqgħu trebdem. U jibdew jiġru affarijiet strambi f'Ċernobil. Kombat naraħu dejjan nistja fil-bidu vera. Tiħċans għax jisu minn nofs il-film lem jisu jirranka. Ejja. Jiena reċentament, issa għandna l-bun għara li films moderni,
Qed insegwu ħafna films tal-horror Spanjoli. Għandhom films tal-bliħ. Sfortunatament, in-nies meta nissuġġerihomlhom jgħidu li ma bl-Ispanjol u hekk nistikjhom bis-subtitles. Hemm l-orfanato di orphanage. Jekk tkun taf Italjan. Ifhem qiebsa ta' għax jiena naf Italjan u naf l-Ispanjol imma mhux ħatifhmu Spanjol direttek. Imma ma jdejqekx għax inti bejt tifhem kelma l-emmula u bejt tara subtitles, film tapprezza ħektar. Tapprezzaha mhux hekk. Le hemm films tal-bliħ Spanjoli ġifieri hemm da difiqaw The Orphanage. Ma rajtux. Orphanage ikun haunted. Hemm ħafna films tajbin, ġifieri hemm Los Ojos de Julia għaw Julia Zeiss. Fuq tfajla tkun nieqsa mid-dawl. Ostja rajtu dak tajjeb, ejwa. Thriller bl-Ingliż mill-horror. Bl-Ingliż. Ma nafx jekk sibtux bl-Ingliż. Ma nafx jekk sibtux wieħed, Ejwa. Rajtu. Le ġifieri mhux qed ngħidlek li il-films tal-horror spiċċaw imma evolvew. U sfortunatament, kif għedlek Hollywood, jonfqulek dal-flus kollha, mhux ħajħdulek riski, allura jippreferi joħroġlok sequel jew prequel, tipo Annabelle li huwa prequel ta' The Conjuring, u mbagħad The Conjuring 2 u The Conjuring 3. Ostja. Li, all right, The Conjuring ġobni immens, kien anka kien tajb, kien ibbażat fuq storja ġrat veru, l-Ingilterra. The Conjuring 2, kont rajta meta kont żgħir f'The Unexplained, kien joħroġ magażin The Unexplained u kien joħorġu daw l-istejjer u hekk fih. Evolvew, per eżempju, illum għandhom formola, jaqbdu ilek mill-bidu sal-aħħar, speċjalment Disney famuża għalija dil-formola, jaqbdu ħafna kuluri, ħafna ferħ, ħafna waqat, jokes, anka jokes vojta, iġiblek ending naqra żejra tibki, tearjerker, u l-erġer repeat. U n-nies imorru jarawhom xorta, ux. Per eżempju għandek il-films ta' Transformers. Ma dof, li semmejt li inti dak Bumblebee veru ġobni. Vera, stja. Imma Transformers l-oħrajn, films tal-qamel. Imma teħx kemm iddaħlu flus minnhom ta' faxiex. Sal-ewwel wieħed oġobni. L-ewwel oġobni. Il-market tagħhom jgħid ħafna lej l-Asja, Japan, China u li huma fissati fuq il-giant robots. U l-popolazzjoni hemmhekk kbira. Allura n-nies imorru jaraw ħafna hemmhekk. U jġibu flushom lura. Ma Bumblebee vera kien fucking tajjeb, Bumblebee kien faithful. L-aħħar wieħed qasrajtu. Le laqas jena ta'. Ma qalu li tajjeb qalu. Għax issa l-istess u Transformers għajiet. Transformers għajiet, nara palma kien ġara semmet nsemmu l-horror l-ewwel wieħed kien film brillanti. Ġiex irġiel imsakrin ġo public toilet basically abbandonat, marbutin, ma mx għalfejn ngħidlek, b'kadavru fin-nofs. Ma tajjeb. U ħoloq storja tal-bliħ. It-tu kien tajjeb. Mbagħad it-3 u l-4 baqgħu sejrin sa 8 films ta' kemm għaddhom tirrakkonta. L-ending mhux alla ta' sol l-ewwel wieħed kien tad-dolori. L-ending ta' so jena bellaħni. Ma rridx nitkessa biex ngħidlek xi mumenti bdejt nissuspetta fil-kadavru fin-nofs tejtek. Ma sospettajt tejtek. Allura dik jgħidu li kara nnexxa dal-film, formula nnexxiet, mela jħan nibqgħu noħorġu sequels sa ma nifqgħu nġibu eżawrita, bħalma ġara Friday 13th, bħalma ġara Nightmare on Elm Street, bħalma ġara Halloween, dejjem sequels. The Others rajtu? The Others. Rajtu sena ma kont. Tajjeb The Others. Dak ħareġ ftit wara li ħareġ The Sixth Sense. U ma dof jisu f'nofs il-film, peress il-kontrajt The Sixth Sense, kelli intuition x'se jiġri. Fimta, imma illa l-lu kem kien tajjeb dak Sixth Sense. Nicole Kidman. L-istorja vera tad-dolur, jek. Jena li għanu perżem Nicole Kidman miex ma l-attriċi favorita tiegħi imma f'dak il-film. Dak il-film vera kienet brillanti, ġifieri, u dal-aħħar ġifieri bħala acting rajta improvjat ħafna. Naħseb kemm kienet ila li divorzjat minn ma x'ismu. It-twist. Ma Tom Cruise. It-twist. U dak il-Book of the Dead, dak ir-ritratti. Dawk veru kien jaħduhom fi żmien Victorian. Ġieli nsib videos filmati jiena fuq YouTube, noqgħod narhom ta' bniedem imut u jieħdulu ritratt mejjed. Imma mejjed wieqaf anke jagħmluhom stand tal-ħadid u wara rashom
Jew kellha kienu bil-qiegħda u joqogħdu ħdejhek. Mela, creepy, da, rajt familja. Rajt ritratt familja, l-om il-missier u ġiex titfal mejtin fuq sodda. Da toħdilhom ritratt xa toħd iżommu jagħmel dar ritratt. Tal-aħħar. Illa, ferri dak iż-żmien biex tieħu ritratt darba f'ħajtek ta' ġifieri kienet hawn Malta kienet l-istess u ritratt jieħduh darba fit-tieċ, jew darba fil-praċett, and that's it, u fl-antik ġifieri temmilna kienu jagħmlu Kienu expensive ukoll, issa għandna ċtlub bil-mowbel. Illum naqas il-valur ta' kollox. Imma. Fejn tara sejra hekk ix-xena tal-ħolol. Għax-xena naraħħa dippjat. Sfortunatament kif għedlek, meta jibdaw jidħolu big money fin-nofs, in-nies, il-diretturi jibżaw u l-production houses jibżaw jesperimentaw. Millux konna din nitkellmu jina u l-gallu siħbe fuq hekk. Għalli li nammira naqra żgħira minn M. Night Shyamalan li għamel daw il-film. Għalli għax tal-inqas baqa jieħu riski. Ma joqgħodx jgħidlek isma' ħanagħmel film li ħajbih żgur. Namelek, ħanolqot il-dawk il-fans, ħanolqot il-dik il-demografija u jiġiraw il-film tiegħi. Le, jibqa' iħalliwlek misteru film sa ma tpoġġi bil-qeda s-sinema u taraħ. Tanqas minn hekk daw. Issa dak għandu film insejx jismu men, vera tajjeb ukoll. Ta' Shyamalan. Ejja. Horror imma. Jisu hekk, iktar thriller jisu. Ma nafx hemm Lady in the Water. Kien jina laħseb l-iktar film dejjaqni minn tiegħu dak. To be honest. Fuq tfajla Mermaid. Le, mhux hu. Hemm film mhux ħażin tiegħu Old, maħdum fuq beach. Beach din, kull min imur fija din il-beach jibda jexxieħ. Ejja, tajjeb dak. Tajjeb, ta' Shyamalan ukoll. X'ismu? Old. Għax rajtu darba hekk. Efemni, saqsejtni fuq il-ħorror fejn jevolvi. Sfortunatament taf xed nara llum illi qegħdin jaqbdu ħafna jagħmluhom PG-13 huwa kif semmejtlek qabel. U daħlu ħafna jump scares. U anke nisma' żgħażagħ jitkellmu rajt film ta' rajt it, twere weird, xwerrek minn it. Għax ħadd qatta qabbiżnija u xi clowns creepy. Clowns ma konna żar konna nġennu għalihom aħna iżda l-aħħar saru creepy. Saru jiddaħlulhom ħafna jump scares. U darba kien hemm stand-up comedian u qal waħda veru tajba fuq il-jump scares, qal il-jump scare jaqata sfurzata fuqek, għalisu jiena tindaħħakkom il-lejla hawnhekk. Imma ma rxed nirexxi li ndaħħakkom niġi narxek u għax tħakt mission accomplished. Nirexxi li ndaħkek, imma sfurzajtek. U għak qed jiġri bil-jump scares. Il-jump scares bih ta' importanti ġo film tal-horror ta' ġifieri. Imma maduf għedin jibbażaw wis fuq jump scares in kollok, boom, tikqata, that's it. Dak, The Corpse kien jismu, rajt, naħseb The Corpse in. The Corpse? Corpse in sejċ jismu għanna, tkun wahda mietet u tqum. Jennifer's Body? Jennifer's Body. Dak is teen movie, ux. Dak tiedu tal-ju. Ja, per esempio, film sabeħ ħafna reċenti, The Autopsy of Jane Doe. Da basically ma creepy ta' veru dal-film. Da basically imorru. Ilu li ħareġ? Le, late 2000, 2010s, xaħġek ħareġ. The Autopsy of Jane Doe, da basically morru ġo dar il-polizija u jisibu katafru ta' tfajla. Nikun quite fresh, għadu tipo hekk, u joħdu għantu, jħed dan film sħiħ ġo kamra tal-autopsi, ġo sptar tal-autopsi proprio, ma liktar ġo l-kamra. U jġibrek l-autopsi li jibdew jiskopru affarijiet żgħar fuq għadi tfajla. Xini, miħanajdlek xejn, għax infotti ulek. Għax veru tajjeb, ġifieri. Naraħa. Le, veru tajjeb, The Autopsy of Jane Doe. Jina nishtiqek nibda nara aktar films li jesperimentaw, per eżempju, għaw kumpanija A24, ma nafx li smajt bija. Għatli dawk il-films biex nara. Eżatt, A24 tagħmel ħafna films partikolari li ma jkunux magħmulin għal-massa l-istess ħittor mista bħal films ta' Shyamalan ġili tinserta film tgħid il-għallu kemmu tajjeb. Oġi li tinserta film tgħid ma' Għajjien.
Jew jajjek anka l-istorja tera ħanara. Oddity bdejt nara, dik il-bicċa. Taħseb? Oddity jew liħor? Oddity u kavit, għetlek bit. Dak li jibda jidela daħallek xi ħaġa huwa, daħallek xi ħaġa. Oddity. Dak l-istess, jiena per eżempju sirt sajan biex nara film tal-horror naqra tajjeb li ma jkunx kummerċjali ma narax films Amerikani. ċoħe, nara films Amerikani, ma kan nara film tal-horror Amerikan, nafs sensib. Jump scares, jew sequel, jew prequel, jew whatever. Jew xi balla special effects bil-computer, da. Dak Oddity, id-direttur tiegħu Irish. Huma l-atturi kulħadd it's an Irish movie. U low budget. Allora meta ma tawfawx ħafna flus u hekk tieħdu dak ir-riskju, fimt li. Kultant ikun hemm films li ma jkunux Amerikani jkunu vera fucking tajbin bħal Hardcore Henry. Orrajt, ma rajtux ta' dak. Kien tajjeb ta' vera. Ma rajtux dak skemma għaw films per eżempju għaw film Iraqin veru tajjeb, darbunu kon nitkellem ma' Mark Donejo fuqu, jismu A Girl Walks Alone at Night. Fuq is-60s fl-Iraq, il-Iraq u laqas Iran, skużani ma nafx eżatt fej. U ta' finti kemm hu konservattivi marra meta tidlam titqgħod ġewwa u hekk. U fuq tfajla toħroġ bil-lejl, bil-hijab u hekk, u speċi din jgħidulek mhix tal-affarijiet tagħha. U jibdew jaqbdu magħha l-irġiel u hekk u tkun qed tonsobhom tiebu b'tali mod li. Astja? Ma film veru tajjeb, raqin. Mark Doney għandu dar tal-qala. Dar tal-qala mux tajjeb jew. Dar tal-qala għalli u speċi mux big budget movie Amerikan. Imma it's an enjoyable movie ux. Jena dik il-kredu tijaj u jena nemmen li film tajjeb, kwalunkwa film tajjeb, speċjalment fej jidħol horror, ma għandekx għalfej tonfoq big budgets u tagħmel special effects ta' straordinari biex in-nies tbeżżaħħom jew tdaħħalhom ġo qoxorthom jew tirrakkontalhom storja. Komplu jkabbru l-istorja ġieli għal xejn. Eżatt. Ħafna diskors żejjed ġieli bla bżonn. Per eżempju, ma nafx jekk Hereditary. Istja, naħseb li rajtu dal-film. Hereditary film horror tajjeb ħafna sibu Netflix. L-istess direttur tiegħu għamel film ieħor. Midsommar. Li huwa remake tal-low budget movie, Midsommar. Da, Midsommar mhux ħanejlek ħażin, però l-istorja tiegħu fi kwarta tirrakkonta. U ġebdu b'tali mod li għamel film ta' satejn. Allura inti you get bored ux. Issa ma tasal għall-ending issa. Tidder l-istorja mġebda, tġebbet fija ma konstaf taqbad ivvinta iktar biex tagħmlu film ta' satejn. Sfortunatament hawn ħafna films li jkunu kieku jagħmluhom short movies veru jkunu tajbin. Imma they overstretch dem u hekk ħabba raġunijiet ġifieri ta' budget u hekk ta' biex iġibu l-flus. Eżempju l-aħħar Predator hawn dak Prey. Prey kien tajjeb, kien fucking tajjeb ejja. Dak fih referenza għal Predator 2 ta' ma nafx hekk kien donajċ. Jekk tħares lejn l-aħħar Jina naqra nerd, naqra geek tal-daw il-films. Ħanajlek, Predator 2 rajtu ħanibda minn hemm. Maħdum Chicago minn għalija, mux ġol Blackien. Ta' Little Weapon. Proset. Seċ jismu l-attu. Madoff. Attur tajjeb. Ismu Glover, Gary Glover, Danny Glover. Ma nafx. Danny Glover. Li ħadem Little Weapon. Insomma, dak fl-aħħar il-Predators ma joqtluħx. U bħala ringrazzjament tuħ pistola. Dik il-pistola tidher fi Prey. Astja. Dik il-pistola tidher fi Prey. Ta' Prey. Ta' Prey, mela. Dik dikaw. Interessanti di ħa. Ma l-istess pistola. Għax Danny Glover fi Predator 2 jara engraving fuq, jkun miktub minn id-date insejt eżatt kun xi 17 xi ħaġa jew 16 xi ħaġa. Meta l-Amerikani. U f'dal-film ikun hemm dik l-engraving fuq il-pistola. Astja. Interessanti. Mela, ġamu nagħmlu referenza għalih dak. Alla se tfakkarni inti jgħidu il-pistola alla. Jekk tinnota fl-aħħar tiegħu Prey għaddej il-diska u għek, insomma, jibda jġiblek jisom hieroglyphics tal-istejjer tagħhom, jibda jġiblek x'ġara wara l-film, wara Prey.
Għastja ma bqajx naraħħa. Ħajkella neġemmur naraħ. Ħajkella neġemmur naraħ. Ħatara l-pistola. U fl-aħħar net, iġiblek il-credits tilajn u hekk, jibda iġiblek jisom hieroglyphics. Tax ġara wara. Prej. Ħajkella neġemmur naraħħa. Li iġiblek Alien Invasion. Predator Invasion, insomma. Jismajt li ħajoħroġ biħet fuq. Ħiraċiħor, fuq l-era tal-Vietnam. Tal-Astra kieku. Ma smajt li ħiraċiħor, ma tu bjon esma tal-ċ. Nisma ċenel, ġiri not nisma ċenel li tal-films li jista jkun ħirġin. Fimt? Possible movies, fimni. Predator. Vast ħafna fil-comics, per eżempju, taf xem, hemm Predator jintaqma. Hemm Predator ma' Batman. Tgħidx kemm istorja tajba. Ej, u kien il-comic con istorja tajba. Kien hemm il-comic con. Ja, kien hemm għal-beħ, Predator Batman. Hemm Aliens, Superman. Dik ma rajtix. Dik Superman, per eżempju, Superman għandu superpowers fid-dinja tagħna. Għax qiegħda fis-sistema solari tagħna jieħu s-saħħa mix-xemx. Immur ġo dinja da Superman fej jiġi mlidem komuni. U jkun hemm daw l-aliens. Jerdaw. Literally. Tara Superman bil-machine guns u hekk. Għax ikun hemm daw l-aliens ma jista' jagħmilhomx ma jista' jagħmel xejn. Għandux superpowers. Bright light, rajtu? Brightburn. Brightburn. Ma dak mhux horror, Superman horror tal-ġen. La din nitkellmu fuq il-ġeneru tal-horror. Brightburn, ejwa. Brightburn dak veru ġobni. Vera, kien tajjeb anki ġobni, men. Alla t-tifel ostja Superman imma Evil, dak kienaw film simili tiegħu Chronicle. Chronicle ma rajtux. Maħdum b'handheld cameras, ikun hemm tfal ġo teenagers ikunu sekondarja u taf inti jagħmlu dan il-moonball jagħmlu sorry għaxan semmejt il-moonball. Jagħmlu dal-ball lek tagħhom id-dans tal-aħħar tal-iskola. U da jkun hemm tnejn minnhom nerds. U wieħed minnhom ikun hangs out with them. U jaraw meteorita ta' ġo għal-ħdej l-iskola. U kollox handheld kamera, ġifieri jinżlu, u dil-meteorita t-esplodi. U t-jom superpowers li l-om. Astja? U it's a horror movie, The Chronicles. It's a horror movie, The Chronicles. Sibtati li pal dak ta' Critters. Jew Chronicle xaġa kismu l-għallu Critters. Ma dak ma kienux nimstiħu pjaċir tarom jew. U violenti kienu xaġa. Għallaw daw, kienem dak izmin naħseb, dak izmin ħareġ di Gremlins u għal. Gremlins Gremlins ħareġ 1984. Ejja. Critters ftit wara u kienaw ukoll xaġa simili ma low budget tal-ħara l-aħħar Ghoulies. Ghoulies. Mux Goonies, seta tfal, Ghoulies. Kienu jħorġu minn ġo toilet. Saħħar isib ktib u he summons them u jorġu minn ġo toilet. Tista' timmaġina. Vera era tal-ostja lejtis għal-film. Għax kienu jħorġu ħafna, kienu jħorġu ħafna horror, kienu xi ħaġa hekk modu għal-Halloween kienet xi ħaġa kbira għalkemm Halloween aħna ma konniex niċċelebraw għaw Malta, għal-Halloween kienu jħorġu ħafna horror. Eżempju Fright Night, l-ewwel qed toġobni u l-remake. Le, batu, emmettu Fright Night 2, mux remake dak. Le, Fright Night 2, u remake. Fright Night 2, ma rajtu. Fright Night 2 tkun uħt Jared Endridge, il-vampir tal-1, tkun uħtu. Stjas rajtu dak. Illallu, tajjeb ukoll, nippreferi il-1. Il-1, tajjeb, għax imbagħad rajt il-remake mennu. Bejniet nejna għalija l-iktar film tal-80s li għandi għal-qalbi bħala tal-vampiri. Astja? L-iktar film tal-vampiri tal-80s li nħobb dak. Fright Night. Astja, interessanti. ħafna joġobni. Għaxa kemm films tal-vampiri. Mela, dak l-atturi tiegħu dak kien l-attur ta' sieħbu. Dak spiċċa jaħdem il-gay porn ta' dak l-attur, ġifieri, dak spiċċa. Tidħol wis tal-Fabio. Mur anka Comic-Cons Mexer taf ta' ġifieri mur ħafna Comic-Cons u hekk bħabba Fright Night. Ma spiċċa jaħdem il-porn, ġifieri dak ikun sibu nsejx ikun jismu. Dak vera kien tajjeb dak il-film, bat kif rajt il-remake tiegħu kien vera fucking disappunt kbir. Dak jider tal-vampir tal-1 ta' fih, jider naqra cameo fih, jider ħireċ minn ġo karozza. Asna faqqa. Jider cameo. Dak taf menu, dak għal madof, ħallini. Dak rajtu ġo komiko l-Ingilterra, kien waħdu qed jara gazzetta ma kellux nies qudiemu u ma morx inkellmu ma raftux. Kien ġok, għax dak għamel leħen Jack Skellington ukoll ta' Nightmare Before Christmas. Astja? Kien għamelu leħnu u ma
jeżistux. Chris Sarandon, dak kien ir-raġel ta' Susan Sarandon, l-attriċi. Ma nafhomx. rajt, mela, dak rajtu hemmhekk u mandu żmien u x'kellu nara daqna bajda u hekk u jiena nafu Jared Endridge il-vampiru kien ħadem f'Child's Play ta' Chucky. Chucky l-ewwel wieħed. Kien id-detective, kien detective Chucky. Ħaġġib xi ħadd dis-sena. Dis-sena iwa dis-sena. Parra li ħanġibu artisti le, nistgħu nxandruhom ukoll li ġedin online u da. Din is-sena ħanġibu Stefan Kapicic, dana huwa attur, qed insemmu l-horror u ħansemmu l-horror ukoll, ħadem f'di Last Voyage of the Demeter hawn Malta. Ma nafx jekk rajtux film ta' Dracula. Film ta' Dracula ħadem hawn Malta. Bellezza. Veru film tajjeb. Mux wow ma tajjeb. Twilight qatal il-abtit kollu tal-vampiri. Ma Twilight film tal-vampiri. U ħadimma wkoll dal-istess attur ħadimma ta' Colossus f'Deadpool. Deadpool, il-1 not 2. Il-1 not 2. Colossus ikun kollu silver. Rajt, ostja. Dak l-attur ħanġibu. Tal-ġen. ħanġibu ġi Power Rangers u koll, ħanġibu atturi, artisti li jpinġu mal-Marvel, ħanġibu Steve Chung, li bħalissa u attur veru ħot mal-Marvel, ġiviri tipinġi, jek tikteb Marvel tixi tipinġi jatijaw titla l-emmola u ġiviri. Astja. L-lek pal-atturi, ġiviri, u għadna fil-pipeline, għadna sissa għedin niddiljaw maħħom tal-axħar minuta, ġifiri, aħjar ma nejt xej. Ma rridx nati high hopes l-nies. Mux ekku. U jek ma jiġux niddalodijom, ġifiri, ma li ħajkun xow tajjeb dis-sena. Fej ħajsir dis-sena? L-istess? Thank you, konsena li ħanbidlu l-venue, ma se jisir MFCC. Dis-sena ħajkun Leading Arena. Is-soltu konna nikru nofs l-MFCC, imma ħassejna li kena bżon iktar spazju u hekk. Għamilna dilek, tkellimna ħafna ma' tal-Leading għax innan collaboration maħħom żmien. U l-arena tagħhom bħala floor space fija ħafna iktar milli konna nikru l-MFCC. Allura għedna jaqbluna neċċarqu nagħmlu din il-movu. U viċin is-cinema. U viċin is-cinema u viċin il-hotel ukoll. Ħajkonna l-artisti u hekk aħna jkun jaqblilna ġikonna l-artisti din lodging hemmhekk fil-hotel, allura jkunu viċin anke il-fans jistaw jintaqaw maħħom mek namlu drinks u... Di kemm is-sena li għamiltu? Mela, aħna għanna attivi 16 sena, pero kena sentej bil-Covid. Dawk sentej bil-Covid ma sarriċ il-Comic-Con, pero konna namlu ħaġa online. Tipo ta' l-podcast ma' artisti barranin. Konna intervistawhom x'qegħdin jagħmlu fil-lockdowns u ekkux. Kien żmien ta' dwejja ux, biex inkomplu ndawru r-rota ux. U pala s-sotu kunem xajkolkom iżjed. Le, s-sotu fim li minn ġi l-Comic-Con jafsej sibbej wieħed u ieħor, pero din is-sena peress li ħajkonna venue ikbar, pala floor space ikbar, kienna ħafna respons ma' l-artisti lokali, bukjaw kważi d-doppju artisti lokali, li sfortunatament wasalna fi żmien li kena naqtaw line. Ġifiri, ħajkun hemm daw l-artista, ħajkonna l-gaming, ġifiri ħajkonna gaming areas, children's area, u l-min jirid jiġi bit-tfal, se jkonna workshops għat-tfal, jgħalmum karakter design u hekk. Ħeġa jkollkom kompetizzjonijiet u l-kompetizzjonijiet fuq il-park ma ġifiri, il-cosplay competition hija waħda mill-iktar li jfittxu għan-nies, ġifiri, ħatkun dawk il-jumejn, ġifiri, dis-sena biddilna anka ċertu trophies, zidna premis, zidna kategoriji u koll, ġifiri, diġa bħalissa kullħat għaddej gastawn l-est il-kostumi u hekk ġifiri. Ikonna lob tipo quizzes, ħajamlu quizzes, Leading Cinemas ħajamlu quiz. Għax fjom ix-xogħol il-bieti? Il-madof, ara. Għaw min l-lum zidna 3D printing, għaw min jgħamil 3D printing. Għaw nafħajjata jena professionals. Kostum fih kollox, fih il-ħijata, fih il-3D printing, fih il-craftsman, ġipaw min jgħamil affarijiet bil-karta pesta, tipo, għaw min jgħamil affarijiet bil-silikon, make-up bil-silikon. Astja. U għek, ġifiri, għaw min jgħaddila d-dawl, u għek. Ġifiri, aħna ħajkonna d-sena, ħajkonna area,
Se jkun hemm Chris Bianchi, Ejwa, għadna maħarġiċ, għadna interview. Iva, proset. Għadna maħarġiċ. Se kollaborajna ħafna ma' Chris Bianchi din is-sena, ħajamlu xi ħaġa veru nobbli għalija li toġobni, ġieli għamilniha fil-passat. Se jkollna photographic area, se jkun hemm Deadpool u xi affarijiet ta' Deadpool ukoll u Wolverine. In-nies ħajħdu ritratti magħhom u ħajkun hemm ġbir u refil u l-flus li ħajinġabbar se nżidu magħhom aħna bħala Wicked Comics u ħantuhom il-Dar ta' Providenza. ħaġa sabiħa. Le xi ħaġa ammirajta ħafna fih tat-tifel, ġifieri għax kemm inna f'16-il sena li inna active l-ebda cosplayers qatt ma approach jawna biex nagħmlu xi ħaġa l-charity. Aħna dejjem oppina l-affarijiet għal-charity. Ġieli għamilna affarijiet aħna fil-passat ta' ġifieri għal-charity darba konna ġibna il-Charlie Adler li għamel The Walking Dead, li kien ipinġi l-Walking Dead. Beda jagħmel lin-nies ispeċi karikatura jien inkluż ipinġina ta' The Walking Dead. Iħallsuh imma l-flus ma żammhomxu tajnihom konna il-Community Chest Fund. Tarastijak. Mela hekk. ħaġa tajba. Neħu pjaċir nagħmlu hekk u da Chris reġa' sparkjana, reġa' anqal dak l-ispark li nagħmlu xi ħaġa nagħtu xi ħaġa lura lill-komunitajiet u speċjalment tal-Providenza. Il-Wicked Comics. Il-Wicked Comics palissa għaddejjin gas down sal-bira kellna meeting sa nofs il-lejl. Nkunu għaddejjin, fehmni, kultan ngħidilhom insħabi nimmiss żmien meta l-Comic Con kienet żgħira għax kienet manageable ħafna. Mhux hekk. Illum tant kibret. Ħafna ħares ma jkollokx lajnuna ta' entitajiet li jisponserjawna, għandna l-Arts Council li jisponserjana, Heritage Malta li jisponserjawna. Alla ħares ma jkunux huma. Din ringrazzja ħafna lil helpers li ġi jgħinuna daw volontiera kollha. Illum il-volontarjat tgħid kemm naqas. Nitkellem ma' ħbib tiegħi li jaħdmu f'setturi differenti, każini tal-banda, whatever li huma volunteer organizations, tgħid kemm ibagħtu biex isibu volontarji. Mhux hekk bil-fors hu. Aħna ġifieri nirringrazzjahom minn hawn il-volontiera li jiġu msieken jaħdmu ntuhom il-xiftijiet, ġifieri. Dak, Wicked naqqasna ħafna wkoll mill-attivitajiet li konna matul is-sena għax qed nifokkaw ħafna fuq aktar il-Comic Con. Għal-kem għamilna Geekend fis-sajf, kienet veru. Ma għalet, għamlu affarijiet tal-ostja. Le, thank you. Organizzaw tal-istatwi u kol, ġviri. Per eżempju, semmet l-istatwi, naħmu ħafna ħbib tagħna ħafna sew ta' Toykon. Il-Panzer u hekk, dawk jagħmlu event u veru juma jiġu tagħna aħna mmorru tagħhom. Il-komunità li nippruvaw ngħinu l kulħadd hux. Ikonna ħafna exhibitions ta' statwi aħna u ta' figures il-Comic Con dis-sena jkollna surprises kbar. Fejn jidħol minnu fan ta' Dragon Ball se jkun hemm sorpriżi kbar is-sena ġifieri għal tal-ostja. F'statwi. Mela, grazzi Fab. Grazzi li l-ek tal-istadina u l-Mirko, grazzi. Tal-li dejjem tiġi. Aħna, suppost għalna nkunu hemm. Napprezza jek tiġu, napprezza. Looking forward. Nirringrazzjakom tal-istikjajtu miegħu ma' Fabio l-lum, nispera li sibtuha interessanti. Nirringrazzja l-sponsor tagħna, Tri Automotors li sibuhom Victory Street ħal-Ormi għal diversi karozzi, jistgħu jimpurtawkom karozzi wkoll minn barra li tridu, il-patrickprince.com, li Xmun Caterers u l-Warrant Floor Solution. Grazzi u narakom, guys.